In-numru ta' turisti li żaru pajjiżna f'Ottubru żdied bi kważi 20,000 fuq ix-xahar ta' qabel. Dan joħroġ minn statistika maħruġa mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO. Jirriżulta li f'Ottubru li għadda xahar meqjus kwiet għat-turiżmu żaru lil pajjiżna qrib il-179,000. Ftit aktar minn 163,500 ruħ minnhom żaru l-Gżejjer Maltin, qalb tagħla. 39% tat-turisti li rifsu qartna f'Ottubru kienu jgħoddu bejn il-25 u l-44 sena. 34.2% oħra kienu persuni li jgħoddu bejn il-45 u l-64 sena. Aktar minn kwart tat-turisti, jiġifieri 28.8%, kienu Ġermaniżi, Franċiżi u Taljani. Meta mqabbel ma' xahar qabel anke l-ammont tal-jieli imqatta mit-turisti żdied. Fil-fatt, fil-waqt li f'Settembru n-numru tal-jieli laħħaq il-1,255,908, f'Ottubru dan in-numru telaq għal 1,367,188. Dan ifisser żieda ta' 111,280 il-lejl li fih it-turist raqat f'pajjiżna u naturalment nefaq iżjed. Fil-fatt, meta Ottubru li għaddejt qabel ma' Settembru, in-nefqa mit-turisti żdiedet b'aktar minn 6 miljun euro. Dan hekk kif in-nefqa mit-turisti f'Ottubru laħqet il-156 miljun u 600,000 euro. In-numru ta' turisti fl-ewwel 10 xhur ta' din is-sena laħħaq is-751,215. Dan ifisser 21.3% iżjed mis-sena l-oħra. In-numru tal-jieli mqatta mit-turisti bejn Jannar u Ottubru li għadda qabeż is-6 miljun u 700,000. Dan huwa żieda ta' 40.7% fuq l-istess perjodu tas-sena l-oħra. In-nefqa tat-turisti bejn Jannar u Ottubru li għadda istmata li laħqet is-723 miljun u 300,000 euro, 68.7% iżjed minn bejn Jannar u Ottubru tas-sena l-oħra. In-nefqa minn kull turist telet minn 680 euro s-sena l-oħra għal 945 euro. Fattur importanti għal dan kien li t-turisti li żaru pajjiżna għamlu dan għal iżjed il-jieli mis-sena l-oħra.